L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Dewteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal: Staqsi liż-żminijiet tal-imgħoddi, iż-żminijiet ta' qabel, sa minn mindu Alla ħalaq il-bniedem fuq l-art. Fittex minn tarfa l-ieħor tas-sema u ara kienx hemm ġrajja hekk kbira bħal din, jew qatt instemet oħra bħalha. Qatt kien hemm poplu li sema leħen Alla jitkellem minn ġonnar bħalma smajt int u bqajt ħaj? Jew qatt xi Alla fittex li jagħżel għalih poplu minn fost poplu ieħor b'tiġrib, b'sinjali, b'eġubijiet, b'taqbit, bit qawwija u bid-drieħ merfuħ, b'emejjel kbar tal-biża' bħalma għamel għalik quddiem għajnejk fl-Eġittu il-mulej Alla tiegħek? Mela kuna fil-lum u żomma f'moħħok li l-mulej u tassew Alla, kemm fl-għoli tas-sema, kemm hawn isfel fuq l-art u li m'hawnx ieħor għajru. Ħares għalhekk l-ordnijiet u l-kmandamenti tiegħu li se nagħtik illum biex ikollok risq. Int u wliedek warajk, ħalli tgħix żmien twil fuq l-art li l-mulej Alla tiegħek se jagħtik għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedelta huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Bil-kelma tal-mulej saru smewwiet u b'nifs fommu it-tiżjin kollu tagħhom. Għax hu tkellem u kollox sar u ordna u kollox seħħ. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, kif fik jittama tagħna. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostolu lir-Rumani. Ħuti, dawk kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma wlied Alla. Għax intom ma rċivejtux l-Ispirtu li wassalkom għal-jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom wlied adottivi, li bih aħna nistgħu ngħidu Abba, Missier. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna wlied Alla. Jekk aħna wlied Alla, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu. La darba aħna nbagħtu miegħu biex miegħu nkunu glorifikati. Il-kelma tal-mulej. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, 11 dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh, inxtaħtu qudiemu, għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ngħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Morru, mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej.